Id-droga li sa ftit ilu kienet qed tkissirlu ħajtu, issa mhux qed iħallija tkisser lil ħaddieħor. Fi ktieb mill-pinna ta' Glenn Calleja, Clifford Gallia qasam l-esperjenzi li għadda minnhom tul is-sentejn li għamel ifittex id-droga. Sustanzi li għalkemm kienu jtuħtoma ta' l-euforija tal-ħajja kienet wiżnu biss għal ftit minuti u kull darba tħallih irid iżjed. Dan sakemm induna li din il-kilba kienet mhux biss qed toħodlu ħajtu, iżda wkoll beda jsir bir bla qiegħ taqsim il-qalb, diżappunti u dmugħ. Waqt iċ-ċelebrazzjoni li fiha ġimnied il-ktieb tiegħu bl-isem Nifs li kważi kissirni u wast Arma One News kif kien biss wara programm ta' riabilitazzjoni mal-Fondazzjoni Oasi li hu irnexxielu jeleb il-vizzju. Madankollu qasammana kif il-vizzju ta' droga ma tfiqx minnu iżda titgħallem tikkontrollah. Stqal il-ktieb għamlu għal dawk kollha li għaddejn mill-vizzju u l-familji tagħhom. L-iskop huwa mhux biex niftaħar, imma biex iwassal messaġġ speċjalment għal dawk li għadhom isofru u anke għal familjari rabat biex jifhmu sew xi tfisser addiction għax hemm ħafna li sfortunatament għandhom jaħsbu li hija xi ħaġa li hija trid. L-addiction hija xi ħaġa bħal marda li ma tkunx tixtieqha inti ħadd ma jkun u jixtieq li jkun daqshekk fil-qiegħ, imma hija xi ħaġa li inti ma tkunx tista' twaqqafha, anke jekk tkun taf li qed tagħmel ħsara lilek innifsek u ta' madwarek. Il-kap eżekuttiv għall-Fondazzjoni għas-Servizzi għall-Ħarsien Soċjali Alfred Grixti stqar kif il-ktieb jgħin sabiex żgħażagħ oħra ma jgħaddux mill-istess esperjenza li kellu jgħaddi minnha Clifford. Il-President ta' Malta George Vella li kien preżenti għat-tnedija stqar kif permezz tal-ktieb Clifford irnexxielu jagħti gwida għal kull min qed ibati mill-vizzju ta' droga sabiex jara kif għandu joħroġ mill-jasar tal-vizzju. Clifford Gallia għalinna kif kull min jaqra l-ktieb se jkun jista' jaqsam miegħu l-weġġat li għadda minnhom. Stqar li l-proċess tal-kitba reġa' fetaħ bosta feriti iżda għenu sabiex jiftakar kemm mexa il-qudiem. Il-proċess li tikteb terġa' tqajjem l-emozzjonijiet, imma kif dejjem ngħidu fi programmi bħal Flowazi, tajjeb li tiftakar biex ma terġax tmur fejn kont. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.